jider li l-kumpanija għaddejja minn stress finanzjarju kbir. Għandek negative equity ta' 12 miljon sterlin. Xi tfisser, xi tfisser? Jiġifieri bit-telf li akkumulat. Ma għandix kapital biżżejjed biex jagħmel tajjeb għat-telf li akkumulat matul is-snin. Qiegħda tissellef ukoll brati tal imax fermu għoljin, jiġifieri qiegħda tissellef brati tal imax li anki jilħu l-20%, ġifieri skont l-accounts, li turi li din hija għandha naqra ta' problemi dil-kumpanija, ġifieri. Hemm garanzija li tista' tiġi mitluba li tagħti li tagħmel tajjeb għalija ta' xi 23 miljun dollar jekk niftakar tajjeb. Fit 13 ta' Novembru li ġej. Ma tistax inti tidħol għall-investiment ta' dat tip meta hemm dawn il-mistoqsijiet illi tant illi d-diretturi u anke l-independent auditor qegħdin isaqsu qegħdin l-independent auditor qiegħed kważi jiddubit hekk għadix going concern. Hawnhekk jgħidlek illi soccer trading will also have the exclusive right to supply LNG for the project. LNG war gas. Aha, liquefied natural gas. Issa, il-ġimgħa l-oħra l-Ministru qal, il-Ministru Mizzi, illi il-gas ħajn xtara mix-xell, mhux mis-soqar.